Alla ma ħalaqx il-mewt. Il-mewt daħlet blejra tax-xitan, hekk jgħidilna l-awtur sagru tal-ktieb tal-Erf. Min kien ser jeħles il-bniedem mill-kundanna tal-mewt. Inselmilkom u nistedinkom għal 188 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Dan it-13 il-ħadd ta' matul is-sena San Mark permezz ta' żewġ mirakli sbieħ immens marbutin ma' żewġ personaġġi femminili jurina li Ġesu huwa ir-rebbieħ fuq il-mewt. Kellu jkun rebbieħ fuq il-mewt bil-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Imma jagħtina toma ta' din ir-rebħa bil-fejqan li jagħti lill-mara li għal 12 sena kienet ilha tbati bit-tnixxija tad-demm u billi jerġa' jagħti l-ħajja lil tfajla ċkejkna, mejta, bint Ġajru. Żewġ rakkonti marbutin flimkien, forsi marbutin anki bin-numru 12, għal 12 sena mara kienet ilha tbati bit-tnixxija tad-demm u minkejja l-ħafna tobba li għandhom marret u minkejja li kienet nefqet kull ma kellha baqet marida. Fil-mentalità ludija mara bit-tnixxija tad-demm kienet mara li ma setax tagħti l-ħajja, mara mejta fil-veru sens tal-kelma, mara li kienet imnitsa u ma kellix titħallat man-nies fis-soċjetà. Imma din il-mara kuraġġuża, kważi kważi disprata minħabba l-marda tagħha, tisma' b'Ġesu u minkejja kull projbizzjoni bil-qawwa tremenda tal-fidi tagħha tasal biex tmisslu tar fil-mantell u tfieq. Kemm sabiħa l-kelma ta' Ġesu. Binti, il-fidi tiegħek fejqitek. U xi ngħidu wkoll għal bint Ġajru, l-għaddejqux aktar lill mallem qalu n-nies lil Ġajru, id-disprat għax bintu kienet qrib il-mewt, marida mejta. Mietet. Min jista' jirbaħ il-kundanna, il-limitu tal-mewt? Ġesu jinsisti ma' Ġajru, tibżax immint, ibqa' emmen. U fil-fatt, fl-imkien ma' Pietru, Ġagbu u Ġwanni u l-ġenituri ta' tfajla, fl-intimità ta' dik il-kamra tal-mewt li ssir il-kamra tal-ħajja, Ġesu jaqbdilha ida u jikmanda talita kum tfajla hija ngħidlek Xi ġmiel ta' Vanġelu. Ġesu wassit il-ħajja għal dawn iż-żewġ nisa. Ġesu jekk nemnu wassit il-ħajja anki għalina. U forsi għalina tot dik il-kelma qawwija li jgħid lil Ġajru. Tibżawx biss intom emnu. U l-ħajja verament f'isem Kristu issaltan fina issa u għall-eternità. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.